Proġetti finanzjati minn fondi Ewropej li ġew sospiżi minħabba l-pandemija se jerġgħu jibda x-xogħol fuqhom fix-xhur li ġejjin. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinżo għaz-Zoppardi waqt seminar li jitratta l-programmi tal-Erasmus Plus u l-European Solidarity Corp. Fis-seminar Discover Erasmus Plus and Solidarity Corp, Sharing of Good Practices, diversi NGOs kellhom l-opportunità li jippreżentaw il-proġetti tagħhom u jispjegaw il-miri tagħhom u l-effett li jħallu fuq is-soċjetà. Is-Segretarju Parlamentari Zrinżo għaz-Zoppardi dispjega li l-fondi Ewropej huma mifruxa fuq diversi setturi. L-attività organizzata llum mill-Aġenzija EOPA kienet opportunità biex nisimgħu diversi esperjenzi ta' proġetti li twettqu minn qdiet taż-żgħażagħ minn NGOs li permezz tagħhom jintużaw fondi tal-Unjoni Ewropea biskop ngħidin soċjali u edukattiv. Joseph Schembri, kap eżekuttiv tal-EUPA, stqarr kif il-proġetti li jaqgħu taħt il-kappa tal-Erasmus Plus jużaw metodoloġiji differenti fejn it-tagħlim isir b'mod informali. Bħala konkurrenza hemm fejn jidħlu l-programm taż-żgħażagħ huwa tajjeb ħafna fejn jidħol Erasmus Plus, allura prattikament qed nitkellmu fuq eluf ta' nies, ta' eluf ta' żgħażagħ li pparteċipaw f'dawn is-seba' snin li għaddew. X'Kembri temm jirremarka li jekk kif il-budget Ewropew għal dawn il-programmi mistenni jiżdied, aktar NGOs għandhom japplikaw biex ikunu jistgħu iwettqu il-proġetti tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.